Fl-ewwel sitt xhur tas-sena l-ġdida se jidħlu fis-seħħ regoli ġodda li jesiġu li kull annimali jew vettura miġbuda minn annimal li jkunu fit-triq għandhom ikollhom liċenzja u saħansitra jkunu mamra polza tal-assigurazzjoni. Barra dan, ir-regoli jitolbu wkoll li żwiemel li jġorru l-karozzini jinżammu f'kundizzjoni tajba u f'qagħda ta' saħħa mill-aħjar. Dawn ir-regoli jitrattaw ukoll l-indafa tal-bima u anki t-tindif f'każ li annimal iħammeġ. Ġejna l-Belt Valletta u ħaniltaqgħu mal-kuċċiera u se nsaqsuhom jekk jaqblux mal-proposta li se tiġi implementata dwar l-insurance u l-liċenzja għal dawk li jkunu b'annimal fit-toroq Maltin. Iva naqbel magħha. Għax hekk tkun taf li insiguru jekk jinqalla ħares qatt jinqala xi ħaġa jkollok fuq min tisserraħ u mhux teħer it-tort kollu inti. Naqbel magħha l-insurance u l-liċenzja. Għax l-insurance ħabba xi accidentu u l-liċenzja kif suppostu. Forza tal-assigurazzjoni, koperti, għal turisti, għal karozzi, ħsarat li nistgħu nagħmlu. U għalina stess. Dak naqbel dejjem hu. Dana kulħadd ikun sejf. Nissumu li daż-żiemel jisfrattali jew hekk u jagħmel joqgħod li-Mercedes u ma jkollix minn fejn ħallsu dajjin. Mhux ħaġa sewwa hu. L-insurance hija tajba ħafna, aħna ġiġa ħafna minna għandna l-insurance, tajba ħafna. Għax hekk anke tolqok karozza jew tolqod bniedem ikun kulħadd covertu. Qabel ħej. Għax accident biż-żiemel u tħallaslek hu. Tkun inxurjat. Jiena naqbel ma l-insurance li jkollna insurance u nkunu niġu regolarizzati prattikament daw l-affarijiet diġà konna qed regolarizzati aħna. Id-dunna differenza li ma kienx enforced bil-liġi. Il-kuċċiera in ġenerali jaqblu ma' dawn ir-regoli ġodda, regoli li huma favur saħħithom, iż-żiemel tagħhom u fuq kollox favur dawk it-turisti li joġobhom iżuru l-Gżejjer Maltin u jesperjenzaw dawra fuq il-karozzin fit-toroq tagħna. Il-kuċċiera se jkunu wkoll l-uniċi persuni li fis-sigħat beżlin tal-ġurnata jistgħu joħorġu biż-żiemel tagħhom fit-toroq. Dan skont ir-regoli l-ġodda f'ħinijiet traffikużi bejn is-7 u d-9 ta' filgħodu u l-4 u s-6 ta' filgħaxija ma jistax ikun hemm annimali fit-triq.